Il-Partit Nazzjonalista qed jikkritika dak li xtaq jagħmelu meta kien fil-gvern. Għal dan id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Partit Tonja Bela l-ħadd filgħodu waqt li kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali fil-Każil Laburista ta' Santa Luċija. Tonja Bela qal li Simon Busuttil qed jikkritika l-ftehim li ntlaħaq mill-Gvern Malti maċ-Ċina fil-qasam tal-enerġija għaliex xtaq li kien il-Partit Nazzjonalista li wettaq dan meta kien fil-gvern. U għażiet jgħid li permezz ta' dan il-ftehim il-gvern salva lil Malta minn barra l-qasam tal-enerġija. Il-gvern wetta il-ħidma tiegħu fuq sma oħra. Kien hawnhekk li Tonja Bela semma l-liġi tal-Whistleblowers Act fejn permezz ta' din il-liġi il-politiku se jkun responsabbli ta' emilu. Id-deputat mexxej Laburista semma wkoll kif il-gvern qed jgħin l-investituri Maltin billi qed jipprova jeħlishom mill-piż kbir ta' burokrazija. Tonja Bela temm jgħid li l-gvern qed jaħdem ukoll fil-qasam ta' drittijiet ċivili biex fis-soċjetà tagħna kulħadd ikollu dritt tiegħu u kulħadd jgħix f'soċjetà mingħajr ebda diskriminazzjoni.